Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Il-colors jew il-kuluri tal-Forzi Armati ta' Malta li twaqfu 50 sena ilu bħala l-Forzi Armati ta' Malta ifissru l-preżenza ta' kull wieħed u waħda mill-membri tal-forzi. Huma sinjal għażiż ħafna li jiena kelli x-xorti nikkonsagra u mbirek fil-mulej. Jew fil-bidu ta' din il-qudiesa li fjan nitolbu għal kull wieħed u waħda mill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta, nitolbu il-ħnina talla fuqna u permezz tagħna. Nitolbuh jagħtina l-grazzja nirċievu minn għandu l-ħniena u li naqsmuha maħutna fil-bżonn. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Tiegħi, l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intħejja mara lik għal dejjem, mibnija b'ġebel ħaj u mażul. Kattar fil-Knisja id-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidil, mejjun u mmexxi mill-anġli kustodji jibqa' jikber dejjem għall-bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb ta' Ġosue. Wara l-mewt ta' Mosè, il-qaddej tal-mulej, il-mulej qal lil Ġosue: Mosè, il-qaddej tiegħi miet. Issa qum u aqsam dan il-Ġordan int u dan il-poplu kollu ta' Iżrael lejn l-art li jien se nagħtikom. Ħadd ma jaqaf lek kemm indum ħaj, bħalma kont ma' Mosè hekk inkun miegħek, ma nħallikx, ma nitilqekx. Biss għamel il-ħila u qawwi qalbek u qis li tagħmel il-liġi kollha li ordnalek Mosè, il-qaddej tiegħi. La tilwix minna la lejn il-lemin u lanqas lejn ix-xelluk biex ikollok ir-risk f'kull ma tagħmel. Ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi minn fomok u waħseb fuqu lejlu nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tirnexxi f'emilek u jkollok ir-risk. Mhux dan il-kmand tiegħi għamel il-ħila u qawwi qalbek. Tibżax u titħawwaġġ għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjal li ngħidu flimkien, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Ħenjien dawk li triqthom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjien dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxu b'qalbhom kollha. Ngħidu flimkien. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Huma ma jagħmlux ħażen, imma jimxu fit-triqat tal-mulej. Int tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ngħidu flimkien. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nistħi la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Ngħidu flimkien. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Imbagħad infakrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares li l-kmandamenti kollha tiegħek. La tħallinix għal kollox, ngħidu flimkien. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl lir-Romani. Ħuti, kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuqu. Ma hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla u l-awtoritajiet li hemm qegħdin hemm bl-ordni ta' Alla. Għalhekk dawk li jeħduha kontra l-awtorità jkunu qegħdin jieħduha kontra l-ordni mwaffqa minn Alla. U dawk li jeħduha kontra Alla jkunu qegħdin jiġbdu l-kundanna fuqhom infushom. Jibżgħu mill-awtoritajiet mhux dawk li jagħmlu t-tajjeb iżda dawk li jagħmlu l-ħażin. Trid ma tibżax minn min għandu s-seta' għamel it-tajjeb u jkollok it-tifħir minn għandu. Għax għaddejt Alla u għal-ġid tiegħek. Jekk inti tagħmel il-ħażin, ibża minnhom. Mhux għal xejn li l-kap iġib ix-xabla u l-Ministru ta' Alla biex jikkastiga u jitħallas minn min jagħmel il-ħażen. Għalhekk jeħtieġ li toqgħodu għall-awtoritajiet mhux biss minħabba l-korla imma wkoll minħabba l-kuxjenza. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr il-Alla, hekk jogħġobkom inqumu bil-wifq. Fit-tjubitek żomni ħaj mulej u nħares l-ordnijiet ta' fommok. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien
wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu hekk. L-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael. Il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu u inti għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb, sewwa qiegħed tgħid Mallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu. Iva, illi tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal, qallu m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Din hija l-kelma tal-mulej, it-tifħir ilek Kristu. Il-kittieba li kienu l-esperti tal-liġi, jisom l-avukati, fi żmien Ġesu kellhom problema kbira. Kien hemm ħafna liġijiet u d-domanda li żiet importanti kienet imma li mi l-aqwa liġi, tant għandna li mi l-aqwa liġi. B'xi mod fis-sistema tagħna llum m'għandux ikollna problema, l-aqwa liġi fil-pajjiż hija l-Kostituzzjoni. Ma domanda li dan il-kittieb jagħmel Ġesu hija domanda kostituzzjonali. Li mi l-aqwa liġi? Fuq li ma liġi jinbnew il-liġijiet kollha. U Ġesu jirrispondi biex niġbru kollox f'kelma waħda bil-kelma imħabba. Għal Ġesu il-qofol, il-pedament, il-bażi ta' kull liġi hija l-imħabba. U jiena irrid insellmilkom eżis membri tal-Forzi Armati u nistedinkom tkomplu tagħtu xhieda ta' din il-liġi fundamentali li tagħmel lill-bniedem tassew bniedem, li tagħmel lil kull wieħed u winna kif aħna ngħidu bil-Malti nies. Jekk trid tkun nies mexxi kollox, ibni kollox, fassal kollox fuq l-imħabba. Imma din hija kelma li faċli tgħidha biex tgħixha nafu kemm hi jibsa. Anke għaliex intom mhux biss is-superjuri tagħkom, mhux biss min għandu is-seta u l-awtorità fl-armata, imma kull wieħed waħda minnkom taffaċċaw mumenti fejn l-obbedjenza trid tfisser att ta' mħabba lejn il-pajjiż, lejn id-demokrazija tagħna, lejn id-dinjità ta' kull persuna li tiltaqgħu magħha u taqdu. Aħna gburin bikom meta intom tiddedikaw u tirriskjaw ħajjitkom f'missjonijiet ta' salvataġġ, f'dak kollu li hemm bżonn isir għal protezzjoni ċivili, għas-sikurezza tal-pajjiż. U nafu wkoll u napprezzaw kemm għandkom ħidma jibsa biex tiggarantixxu s-sigurtà tal-ibħra territorjali tagħna u tkunu ta' servizz ukoll għal bnedmin li fihom
u fis-search and rescue area li taħħa pajjiżna u responsabbli f'dak l-ambjent enormi li jieħu biċċa kbira bil-baħar ċentrali tal-Mediterran, intom tkunu ta' servizz għall-umanità u xhieda li dak kollu li nagħmlu huwa mibni fuq l-imħabba. Għaliex l-imħabba vera ma tħares lejn l-uċuħ. L-imħabba vera tesprimi ruħha wkoll fir-rispett lejn id-doveri li pajjiżna għandu quddiem il-liġi internazzjonali u l-liġi bażika umanitarja. Wara kollox aħna bid-dritt neżiġu is-solidarjetà tal-pajjiżi Ewropew, imma l-garanzija tat-talba tagħna hija intom. Li meta ikun hemm sitwazzjoni ta' periklu għal xi ħadd tkunu l-ewwel li xxamru l-kmiem u tagħmlu dak kollu neċessarju biex tkunu ta' għajnuna. Aħna nifhmu li għalina faċli ngħidulkom x'għandkom tagħmlu minn wara xi skrivanija. Jiena meta il-brigadier stidinni ngħaddi ġurnata magħkom, ma nafx kemm dom ġranet inħoss il-qtuħ fil-muskoli u nipprova nistrieħ mill-battika tal-ħadd, imma dik hija l-ħobżna ta' kuljum tagħkom. U aħna rridu nurukom l-apprezzament tagħna waqt li nitolbukom tkomplu tkunu wkoll xhieda tal-valuri fondamentali li fuqhom hija mibnija ir-Repubblika ta' Malta, l-istituzzjonijiet tagħna. Ta' min jaqdi mingħajr ma jħares lejn uċuħ, ta' min jaqdi billi jħares qabel xejn lejn il-kuxjenza tiegħu. Bħalma jallimna l-Apostlu missierna San Pawl, hemm bżonn nobdu lill-awtoritajiet tagħna. Imma kontinwament Pawlu jifhem li l-awtorità qiegħda hemm biex tesprimu u tagħżel it-tajjeb u meta tagħti l-ordnijiet ikun dak li jkun ikollu qalbu tom fil-paċi li mhux qed jagħti ordni żbaljata, kiefra jew nkella li mhix tajba. Aħna għandna bżonn noqogħdu l-awtoritajiet u l-armata hija korp dixxiplinat u s-sinsla tad-dixxilpina tal-armata hija l-lealtà u l-ubbidjenza, imma għandna bżonn din il-garanzija li kull ordni tkun ġejja minn għażla ċara tat-tajjeb u li jitwarrab kull del ta' ħażen. Għalhekk nappellalkom li fil-kliem bejnietkom fuq kull livell tevitaw preġudizzi partiġjani u razzisti u ma dawn il-velenu li jħassar kull servizz ċiviku lejn ir-Repubblika. Għaliex mill-kliem ngħaddu għal fatti, imma l-kliem tagħkom irid ikun kliem ta' modrija, kliem ta' tolleranza, kliem ta' solidarjetà biex il-fatti li tixdu għalihom ikunu wkoll mera għalina. Nirringrazzjawkom tal-li meta nħarsu lejkom inħossuna sikuri. Għandna bżonn li meta nħarsu lejkom nifhmu li dak li ma nistgħux nagħmlu aħna biex ngħinu lil minnu fil-bżonn se tagħmluh intom f'isimna u nirringrazzjawkom tal-isforzi kollha li dan ifisser kemm għalikom personali kif ukoll għall-familji tagħkom. Jiena nixtieq nieħu l-opportunità biex insellem lill-familji tagħkom. Għax jekk hemm xogħol lil min iħobbkom iżidlu ftit mill-ansjetà li forsi ħadd ieħor m'għandux huwa x-xogħol tagħkom. It-tifel, il-maħbub, ir-raġel, il-maħbuba l-mara toħroġ għax għandha xogħol fl-armata u min iħobbkom jaf li hemm ir-riskju
U aħna f'din il-festa tal-Anġli Kustodji mhux biss nixtiequ nitolbu għalikom li intom imsejħa tkunu il-kustodji tas-sikurezza tagħna. Imma nitolbu wkoll li jkollkom kull protezzjoni u kull qawwa mis-sema. U Alla ta' seta u tjiba bla tarf li taħkem fuq kollox u tħobna bħala wliedek. Isma' bit-tjiba dan it-talb li b'fiduċja kbira sejrin namlulek. Mexxi mulej lill-Knisja tiegħek fi triq tal-kelma tiegħek u saħħaħha dejjem iżjed bil-qawwa tal-Ispirtu sabiex titwettaq fil-fedeltà lek u fis-servizz lill-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żejjen mulej bl-erf u tjieba tiegħek lill-mexxejja kollha ta' pajjiżna. Għamel li jilqgħu id-dawl tiegħek sabiex jarfu jaqdu dmirijietom bil-ġustizzja, bl-imħabba u bl-onestà, huma u jfittxu dak li hu ta' ġejt għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ibnek mulej sar bniedem u għoġbu jgħix bħala ħaddiem fost il-ħaddiema. Iqaf mal-membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li jaqilgħu ħobżhom bis-servizz dedikat li jagħtu fuq l-art, fl-ajru u fuq il-baħar. Ħarishom mill-perikli u għatihom sens qawwi tal-missjoni importanti avdata lilhom mill-pajjiż. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħen mulej għal membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li inti jogħġbok issejjaħ għal għandek minn din id-dinja. Seħħibhom mal-qaddisin tiegħek fil-għena ta' saltnatek u farraġ bil-qawwa tal-fejdi fil-ħajja ta' dejjem lill-leżjies tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xerret mulej il-barka tiegħek fuq il-familji tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Ejnhom fid-diffikultajiet li jħabtu wiċċhom magħhom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. U saħħahom bil-grazzja tiegħek fl-imħabba ta' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Isma' nitolbuk mulej dan it-talb li għamilnielek bħala membri tal-familja tiegħek. U għamel li minkejja kollox blajnuna qaddisa tal-Anġli Kustodji tagħna aħna nibqgħu dejjem maqudin bejnietna fik bi Kristu Sidna. Inqumu bil-wiefa.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missieħ li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti li jseħħu u jseħħu ix-xewqat tiegħu bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir li natalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li intrat lil dawn il-ħlejja li bihom int titaxxa u ġieħ moti lilek għal kobor u s-seb tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħoqs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kolir kompat
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, mod speċjali il-membri mejtin tal-Forzi Armati ta' Malta. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Arkanġli u l-Anġli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nseffuk Ġesu Kristu Ibnu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej dawk li beħsibhom jirċievu il-ġisem ta' Ġesu fil-mument ta' tqarbin ma' mistiedna jibqgħu bil-wieqfa u l-oħrajn jistgħu joqogħdu bil-qiegħda. U żewġ konċelebranti sa jinżlu fostna biex jagħtuna l-Ewkaristija.
talba għal wara tqarbin. Lilek biss inħobb mulej, warajk biss irrid nimxi. Lilek biss irrid infittex u lilek biss irrid naqdi. Nitolbok mulej, ikmandani dak li inti trid. Irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi. Għaliex mhux l-indiema imma l-imħabba issejjaħ lilejk. Għamil mulej li nkun kapaċi nisma' dak li inti tixtieq minni. Ejn ngħix dak li inti tikmandani u ikmandani dak li trid. Għamel li nsibuk mulej għaliex qabel ma nsibuk ma nistruħux. Fik biss tinsab lena u l-mistrieħ tagħna. Inti għamiltna għalik u Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Nqumu bil-bifa. Nitolbu. U Alla intrit li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala sinjal ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament li ntamel minna t-tempju tal-grazzja tiegħek, iddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.